Il-qrima jnaqdu fit-triq il-Vittorja biex isellmu lil tabib George Hizler bil-kxif ta' monument għalih. Il-monument li sar mill-Kunsill Lokali Ormi wara inizjattiva tal-Konsiliera eletti fissem il-Partit Nazzjonalista u mozzjoni mresqa mill-Minority Leader Ralph Puli inkixef is-sibt fil-għaxija propju feluq snin it-tabib Hizler. Fil-fatt li kieku għadu ħaj u kien jala 92 sena. L-għażla ta' din it-triq u qoddim iċ-ċentru tas-saħħa waslet minħabba li kien Hizler innifsu li bħala segretarju parlamentari responsabbli mis-saħħa waqqaf dan iċ-ċentru fl-1989. Il-familja ikkummissjonat lil Giuseppe Azzopardi del Fiore fil-waqt li l-monument dbirek mill-Arċipriet Dun Mario Mangione. Miżewweġ lil Elvira u missier ta' 3 subien, George beda l-karriera politika tiegħu fl-1962 meta kien elett fil-Parlament u baqa' jkun elett sal-elezzjoni ġenerali tal-1992 qabel ma riżenja mill-Parlament fl-1995. Taħt gvernijiet nazzjonalisti immexxija minn Edi Fenekadami fl-1987 serva bħala segretarju parlamentari għas-saħħa u fl-1992 serva bħala Ministru għas-Sigurtà Soċjali. Matmiem il-karriera politika tiegħu, George Hizler serva f'diversi karigi oħra f'Malta u anke barra minn xtutna. Fil-waqt li bejn l-1999 u l-2009 serva bħala aġent President ta' Malta u miet fit-19 ta' Jannar tal-2011 fl-età ta' 84 sena. Iċ-ċerimonja tal-kxif tal-monument inżammet taħt il-patroċinju tal-President ta' Malta Mary Louise Coleiro Preca fil-preżenza wkoll ta' membri tal-familja Hizler u anke dawk li ħadmu miegħu meta kien fil-politika.